Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 10 ta' Settembru nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija mill-List of Joseph Gallia Kurmi. Il-kliem żejjed fuq xulxin qatt ma jagħmel ġid. Kemm ħsara nistgħu nagħmlu lil xulxin meta naqgħu f'dawn l-iżbalji li Ġesu jikkundannhom b'mod qawwi fl-Evanġelju tal-lum. Qabel ma nipprova nċappas lil xi ħadd ieħor, narbel bis-serjetà l-Emil tiegħi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna inti l-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tjieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, b'ordni ta' Alla s-Salvatur tagħna u ta' Kristu Ġesu it-tama tagħna. Lil Timotju, ibni tas-sew fil-fidi. Grazzja, ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Nizzeħħajr li Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kien jistħoqli il-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kondaj persekutur u żeblieħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf billi kont għadni bla fidi. Anzi, Lili il-grazzja ta' Sidna kienet mogħtija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien. Mulej, inti s-sem tal-wirt tiegħi. Mulej, inti s-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jinet lil-mulej, int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, int is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Int iżżomm f'idejk xortija. Ngħidu flimkien. Mulej, int is-sem tal-wirt tiegħi. Imbierek lil-mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih flaminti qatt ma nitħarrek. Ngħidu flimkien, mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa dejjem flamintek. Ngħidu flimkien,
Mulej inti s-sem tal-wirt tiegħi. Il-kelma tiegħek mulej il-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu jista' għama imexxi għama ieħor mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna fajnħuk u ma tarax it-travu li għandek fajnek int. Kif tista' tgħidlu l-ħuk hija neħħilek it-tibna li għandek fajnek meta m'intix tara t-travu li għandek fajnek int. Jew ieħor. Neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajnħuk. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ġesu ma joqgħodx jomoda, jitkellem ċar u dirett. U għalhekk hawnhekk jgħid għax tara t-tibna fajnħuk u ma tarax it-travu li għandek fajnek int. U jgħid neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int. Ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajnħuk. Huwa kliem li aħna nifhmuh il għaliex jaqbel ħafna mal-esperjenza tagħna il-bnedmin. Kultant aħna inħarsu lejn l-oħrajn u naraw il-ħażin, naraw id-difetti. Isu jattirana il-ħażin. Mbagħad mhux biss naraw, ma mbagħad kultant nibdew nitkellmu fuqu il-ħażin tal-oħrajn, intaqtqu fuq dak, fuq l-ieħor, fuq l-oħra. U kelma tista' tagħmel ħafna ħsara u jekk aħna nagħmlu tikketta fuq il-persuna tista' tibqa'. Ġesu irid li aħna ndawru ħarsitna. L-ewwel flok inħarsu lejn l-oħrajn, inħarsu lejn anfusna. U naraw aħna fil-ħajja tagħna x'hemm li mhuwiex tajjeb li hemm bżonn jinbidel għall-aħjar bil-qawwa bl-għajnuna ta' Alla. U allura l-ewwel mhux inħares lejn dik jew lejn l-ieħor jew lejn l-oħrajn u nara x'għandhom ħażin huma, ma l-ewwel inħares lejn għan-nifsi. U jkun eżerċizzju tajjeb ukoll li meta jiena ddejjaqni xi ħaġa f'xi ħadd. Nara l-ewwel jekk jiena stess għandix anki dak id-difett kultant jew inhix mixi ħażin jiena. Ngħidu aħna nħares lejn xi ħadd u ngħid kemm hu egoist dak, jaħseb biss fih innifsu. Tajb nistaqsi jiena kif jien f'din. Naħseb fl-oħrajn jew nfittex ukoll jiena l-interessi tiegħi nnifsi biss. Jew nkella ħares lejn l-oħra ngħid kemm hi ipokrita dik. Kemm hi ipokrita tinganna l kulħadd wiġġ ieħor. Jiena sinċir fil-kliem tiegħi u fil-mod kif nitratta lil oħrajn, jew jien ukoll kultant ipokrita. Nkella ħares lejn xi ħadd u ngħid dak kemm jitilgħu malajr, kif jaħtaf il kulħadd. Jiena
nieħu paċenzja bl-oħrajn, jew niżbel ukoll kultant. U jrid li aħna nħassu lejn anfusna mhux biex nieqfu hemm jew nkunu kuntenti nibqgħu ngħixu hekk, jew nkella niskoraġġixxu lil anfusna għax naraw id-difetti tagħna. Imbagħad għaliex il-mulej jgħinna jekk aħna nibdew minn anfusna biex aħna nkunu aħjar bil-qawwa bl-għajnuna tiegħu, imbagħad inħarsu lejn l-oħrajn b'aktar modrija u iktar imħabba. Ngħaddru, nħobbu, nuru rispett lejn l-oħrajn. Imbagħad inkunu wkoll nistgħu ngħinuhom ikunu aħjar. Nutaw Ġesu meta jgħid hawnhekk neħħi it-travu minn għajnek int. Ma jgħidx neħħi t-travu minn għajnek int u ħallik mill-oħrajn tagħtix kasom jagħmlu huma. Jgħid imbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajnħuk. Illa għaliex il-korrezzjoni fraterna meta magħmula b'imħabba hija ta' ġid u hi meħtieġa. Basta aħna nagħmluha tassew b'rispett lejn id-dinjità tal-oħrajn, wara li nkunu rajna anki difetti ta' nfusna u qed nippruvaw għandna stess niġu għall-aħjar, imma ngħinu l-ħadd ieħor ukoll qatt però b'mod illi imbaxxu jew numiljaw l-oħrajn, ma dejjem b'ħafna imħabba u modrija. Tolbu l-mulej illum din il-grazzja spirati minn din il-kelma tiegħu li aħna l-ewwel nett inħarsu lejn anfusna nagħmlu eżami ta' anfusna u nħallu l-mulej jibdilna l-aħjar. Mbagħad li jgħinna wkoll biex aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn inħarsu b'ħafna mħabba, rispett, modrija u ngħinu wkoll lill-oħrajn korrezzjoni fraterna li tirrispetta id-dinjità tagħhom. Resqu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej li aħna dejjem nuru rispett, imħabba u modrija lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, nixtieq nitlob ukoll mod speċjali għal tifel żgħir ta' ftit ġimgħat li għandu bżonn ħafna it-talb tagħna kemm hu kif ukoll il-familja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani wkoll li kultant iħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Llum nfakru wkoll World Suicide Prevention Day mad-dinja kollha. U għalhekk niftakru ħafna l-għonet fil-valur tal-ħajja. Il-valur tal-ħajja ta' kull persuna. U nitolbu wkoll għal dawk li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli biex isibu min jgħinhom, isibu min imexxihom il-qudiem u qatt ma jaqtaw qalbhom il-ħajja. Speċjalment ukoll permezz ta' Richmond Foundation hemm ħafna għajnuna wkoll nitolbu li jsibu l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li dawn l-aħħar jiem għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti mulej tilqahom fih danek tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li bħalissa qegħdin f'qagħda kritika, qegħdin fl-aħħar mumenti tal-ħajja tagħhom ukoll biex inti mulej tgħinhom u twassalhom għal għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum somna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejjem lidejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u rabta ta' qalbna miegħek għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq li l-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tissib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasa ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, inxannu bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles,
ma l-isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal wolied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem quddiem ta' Kristu ħassu mill-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej inti titma' l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sakramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donijek kbar, mogħtija lilna minn ibnek l-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Din il-ġurnata ta' għarfien akbar fuq is-suwiċidju, nitolbu il-mulej lajnuna dawk il-persuni li għaddilhom minn moħħhom li neħu ħajjithom biex ifittxu lajnuna, isibu lajnuna li jeħtieġu ħalli japprezzaw il-valur tal-ħajja tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu ħfrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenererweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dubietna bħalma naffrom noħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlapalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħalma naffrom naħati għalina. Għaddaħanix fi tiġib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħalma naffrom naħati għalina. Għaddaħanix fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kisma tabtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mowwi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfirna dbitna bħalma naħfru mnuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfirna dbitna bħalma naħfru mnuħati għalina, għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimurina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobbżna dak il-jum matina llum, għaffilna dubitna bħalma naħfrom naħati għalina, għaddaħannis fi tiġrib biżeħ nista mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dak dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dusija.
Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. ammara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. ammara ta' kull grazzja, Itlob għalina. ammara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rabta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfilna nitolbuk mulej. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek għall-afdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja ħnien u kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U għanna li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Aħna nkunu mill-ġdid magħkom għada filgħodu fid-9:30. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.